Fil-budget 2016, il-Gvern ħaseb għal diversi miżuri sabiex ikompli tejjeb l-ippjanar u jissimplifika il-proċessi amministrattivi. Biex inkomplu ninċentivaw riġenerazzjoni tal-villaġġi tagħna, se naqsu t-taxxa tal-bol bin-nofs minn 5% għal 2.5% għal dawk il-proprjetajiet fiż-żona ta' konservazzjoni urbana li l-kuntratti tagħhom jiġu finalizzati fis-sena 2016. Se nkunu qed innaqsu wkoll it-taxxa fuq il-beħ tal-proprjetà minn 8% għal 5% għal persuni li se jkunu qegħdin ibiegħu l-proprjetà f'żoni ta' konservazzjoni urbana. Dawn l-inizjattivi huma passi ieħor il-quddiem għal konservazzjoni u reġenerazzjoni ta' urban conservation areas kemm l-aspett ta' storja, identità u arkitettura. Senatu bidu għal Master Plan li huwa maħsub biex ibiddel id-dera ta' dak li sallum huwa magħruf bħala iż-żona industrijali tal-imrieħel minn waħda ta' telqa għal ħabb ta' negozju u kummerċ organizzat li jattira u jħajjar investiment ġdid fiż-żona. Minħabba li fl-inħawi tal-bajja ta' San Giorgio f'San Ġiljan huwa mistenni investiment kbir fi proġetti ta' kwalità għolja għas-settur turistiku, ser inwaqfu is-St. George's Bay Regeneration Corporation sabiex tieħu ħsieb koordinament sħiħ ta' dawn il-proġetti ta' kostruzzjoni. Din għandha sservi sabiex tittejjeb l-infrastruttura, kif ukoll sabiex ix-xogħlijiet ifixklu mill-inqas lin-negozji u lir-residenti eżistenti. Importanti x-xogħol tas-settur pubbliku li jipprovdi l-infrastruttura u jupgradeja l-ambjent taż-żona. Ma jistax ikollna proġetti 7 star imma ambjent ta' 3 star. Ser innidu żewġ proġetti pilota mas-settur privat sabiex flimkien ma' kunsilli lokali jiġu identifikati żoni fejn ikunu jistgħu jinbnew parkings preferibbilment taħt l-art. B'hekk inkunu qed nindirizzaw b'mod għaqli in-nuqqas ta' parkings fiċ-ċentri ta' lokalitajiet kummerċjużi. Dan huwa possibbli għaliex għandna Malta ekonomija b'saħħitha.